Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-Covid. Din il-gwerra aħna rbaħnija. 4 xhur wara li l-Gvern ħabbar li pajjiżna trionfa kontra l-pandemija tal-COVID-19, fl-aħħar 7 ijiem f'Malta ġew irreġistrati 517 il-każ ġdid ta' coronavirus u 43 fatalità, 28 fl-aħħar 4 ġimgħat u 2 timwiet fil-jumejn illi għaddew. L-aħħar ħajja li ħataf dan il-virus erridi f'pajjiżna kienet ta' raġel ta' 67 sena illi wara li daħal l-isptar Mater Dei fit-2 ta' Ottubru huwa ġie infettat bil-COVID-19 waqt li kien rikoverat u sussekwentament fil-11 ta' Ottubru ittestja pożittiv u tilef il-battalja mal-virus. Intant, fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 68 każ ġdid pożittiv bil-każi attivi jilħqu rekord lokali ta' 827. Minn Marzu s'issa, it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus telgħu għal 4061. Dan kollu jfisser illi t-tieni mewġa tal-pandemija qed tkompli tifni u tixħed pis qawwi fuq is-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna minkejja li l-mexxej Laburista u Prim Ministru ta' Malta Robert Abela kien irredikola l-appelli tal-esperti mediċi. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Intant bejn il-ħadd u tnejn fiequ 14 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 2981. Skont il-Ministeru għas-Saħħa mill-95 każ imħabbra tul il-jum tal-ħadd, 22 każ huma qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 11 minn fuq il-post tax-xogħol, każ li kien kuntatt dirett ta' persuni pożittivi, każ ieħor minn attività soċjali, 2 każi importati u każ mill-klaster ta' Paċeville. Dan ifisser illi 57 mill-każi mħabbra l-ħadd ma kellhomx idea minn setgħu ġew infettati. Pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni deskritta bħala waħda mingħajr ebda kontroll 5 ijiem wara li uliedna reġgħu lura fuq il-bankijiet tal-iskola. Bl-Unjen tal-Allima tappella lill-Gvern ta' Robert Abela biex jieħu miżuri konkreti u konsistenti fl-isfond tal-qawwa tal-pandemija. L-MUT saħqet li fl-aħħar jiem diġà ġew irrapportati każijiet fl-iskejjel u fi ftit jiem oħra hemm possibilità ċara li l-iskejjel ma jkollhomx edukaturi biżżejjed sabiex jagħtu servizz. Minkejja dan, il-ħadd Robert Abela qal li insab deċiż illi jħalli l-iskejjel miftuħa. Deċiżjoni li żgur hija waħda irreversibbli. L-MUT insistiet sabiex il-Gvern jerfa' r-responsabilità u jieħu miżuri ġodda b'ultimatum li jekk sa nhar il-ħamis 15 Ottubru ma jittieħed ebda pass min-naħa ta' Abela ser tkun qed tħabbar set ta' direttivi. X'għamilna minn Marzu sal-lum? Meta nħares lura ngħid li kburi. Francesco Catania, għal Net News.